L-eks Ministru Konrad Mizzi ma ppreżentax ir-rapport li ġie ordnat mill-Qorti biex jippreżenta fil-kawża tal-Vitals li kien fetaħ il-kap tal-Partit Nazzjonalista ir-Rapport. Kif l-erba' filgħodu komplet tinstema' din il-kawża, il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li għal darb'oħra l-Gvern qed jipprova jaħbi u jtawwal. Imma l-Partit Nazzjonalista se jkompli jinsisti biex toħroġ il-verità. Il-Gvern għal darb'oħra jipprova jaħbi, jipprova jtawwal, jipprova ma jagħtix lok illi dak kollu li huwa pertinenti biex naraw x'qed isir bil-flus tal-Maltin u l-Awċin. Rapport qal ukoll li dan il-Gvern jirnexxielu jieħu miljuni kbar minħalq il-poplu biex jagħmel dan id-deal mal-Vitals. X'kien dak kollu maħdum minn wara l-kwinti biex dak li suppost kellu jkun investiment serju fil-qasam mediku fil-kura tas-saħħa ta' pajjiżna għal ġid tal-Maltin u l-Awċin qed naraw pass wara pass illi ma kien xejn għajr attentat ieħor u din id-darba sar, ġifier mhux biex xi ħaġa illi provat tagħmel din l-amministrazzjoni imma għamlet biex miljuni kbar jinserqu minn bwietna, minn bwiet it-taxxi tal-Maltin u l-Awċin fejn suppost dawn marru f'investiment għas-saħħa u minflok ingħataw l-attività n-nies illi sal-lum għadhom mhux magħrufa minn gvern li mhux talli mhuwiex responsabbli, mhux talli mhux qed josserva r-regoli tal-governanza tajba, imma letteralment qed jiddefroda tisraq il-poplu Malti u Awċin. Kien it-tlieta meta l-Qorti ordnat lil Konrad Mizzi sabiex jippreżenta r-rapport ta' evalwazzjoni li wassal biex il-Gvern għażel il-kumpanija Vitals Global Healthcare biex jaddila 3 sptarijiet. Dak iż-żmien, Ministru tas-Saħħa responsabbli minn dan id-deal mal-Vitals kien Konrad Mizzi. Mill-Qorti ħareġ li dan ir-rapport jinsab għand Project Malta. Issa l-istess Qorti ordnat sabiex rappreżentant ta' Project Malta jittella bħala xut sabiex jippreżenta dan ir-rapport ta' evalwazzjoni. L-Qorti ordnat ukoll sabiex jittellaw rapporti oħra li jista' jkunu relatati. Is-seduta li jmiss ġiet skedata għas-27 ta' Jannar tas-sena d-dieħla.